Id-Deputat Nazzjonalista Mario Gallia ħareġ jakkuża Deputat Nazzjonalista b'Gid Boħra u qal li dan irid ikompli jagħmel ħsara lill-partit tagħna stess. Mario Gallia għal darb'oħra reġa' uża l-Facebook sabiex jattakka l-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil li skontu imisshom jistħu. Wara li ġie rrappurtat li Adrian Delija sejjaħ laqgħa tal-grupp parlamentari mill-lum għall-lum, Gallia kien kostret iwieġeb lil dak id-deputat nazzjonalista li mar jgħid lit-Times of Malta li Delija sejjaħ il-laqgħa tal-grupp parlamentari. Gallia ħareġ igiddeb lil dan id-deputat nazzjonalista u qal li mhux l-ewwel darba li l-grupp parlamentari issejjaħ minn filgħodu għal filgħaxija. Għalli dan sar taħt mexxejja differenti, saħansitra stqar li lanqas kienet l-ewwel darba li ma jingħatawx aġenda minn qabel il-laqgħa tal-grupp parlamentari. Mario Gallia kiteb gidba oħra ta' membru parlamentari li jrid ikompli jagħmel ħsara lil partit tagħna stess. Mhux l-ewwel darba li l-grupp parlamentari ssejjaħ minn filgħodu għal filgħaxija u dan sar taħt mexxejja differenti. Lanqas l-ewwel darba li ma ngħatajniex aġenda minn qabel il-laqgħa tal-grupp parlamentari. Taħt it-tmexxija tad-deputat Simon Busuttil qatt ma rċevejna aġenda qabel, qal Mario Gallia li fl-aħħar xhur iddikjara li Simon Busuttil kellu jċedi s-siġġu parlamentari tiegħu. Lil dan id-deputat li ċempel li Times ngħidlu giddieb li qed titradixxi lin-nazzjonalisti li vvotawlu. Dawn id-deputati jaħsbu li ma nafux min huma, ħalfu li jkissru lill-Partit Nazzjonalista għall-ambizzjonijiet personali tagħhom, imisshom jistħu, jien mhux kawerd bħalhom, jien nikteb bismi, temm jgħid Mario Gallia fil-konfront tad-deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil. Deputati li f'dawn is-sena u 4 xhur li ilu kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma telfux ċans wieħed sabiex jaħdmu kontrih biex ineħħuh minn kap tal-partit. Anki għax Adrian Delija qiegħed jiffaċċja allegazzjonijiet serji illi ħarġu fil-konfront tiegħu fosthom dawk ta' ħasil ta' flus li ġejjin minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Kif anki ġie rrappurtat fil-medja, deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami u Jason Azzopardi kienu qegħdin jorganizzaw laqgħat sigrita sabiex ineħħu lil Delija minn kap. Filwaqt li Fenekadami u Claudette Buttigieg kienu fost id-deputati nazzjonalisti li ffirmaw dikjarazzjoni sabiex ineħħu lil Delija minn kap tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.